Nixtiequ nirringrazzjaw lil World Marketing għall-affarijiet tal-kċina, Snow White Meat and Poultry għall-laħam u t-tġieġ, Connie's Fish Shop għall-ħut, Big Fresh għall-ħaxix u l-frott, u għall-ingredienti l-oħra lill-Iceland. Nisellmilkom nilqakom biex tqattaw ftit ħin miegħi ħadna raw sensajru llum. Għandi riċetti verament tal-qalbi speċjalment il-pancakes għax provajthom. U minn dawn provajthom l-ewwel darba bqajt insajjarhom għax dawn il-pancakes huma bil-buckwheat flour u kif ukoll bil-qarabali. Infatti, qed jgħinuni ħafna nagħmel inqas kaloriji fl-ikel tiegħi għaliex bil-ħaxix u bil-buckwheat. Inna nitkellmu ħafna fuq il-buckwheat u naħseb intom anke qrajtu biex tiġu iktar informati u tajjeb li nagħżlu l-ingredjenti li jkunu tajbin aktar għal saħħitna u jżommuna anke aktar bil-piece tagħna. Fil-fatt, illum l-ewwel ħaġa nixtieq nibdewha bil-ħaxix. Kemm huwa importanti li niftakru li rridu nsajru ħaxix aktar. Anka l-itfal tagħna importanti ħafna nderruhom aktar ħaxix. Infatti jiena għandi dan is-sigvaper. Sigvaper ma jiswix ħafna flus nista' ngħidilkom huwa prattiku. Fil-fatt jiena hawnhekk li għandi ftit brokkoli. Kemm huwa importanti nagħmlu l-ħaxix u speċjalment il-brokkoli tgħidli ma kif tikolhom. Il-brokkoli nista' nagħmilhom varjati. Jew insajjarhom ftit għal dawk il-15 minuta u mbagħad inħaltom ma' ħaxix anke kiesaħ. Pereżempju għandi brokkoli sħan sajjartom ħallejthom jiksħu u nista' nħallatom minn fejn naf jiena. Forsi ma' ftit ħass u mbagħad tagħmel ftit żejt taż-żabbuġa u tagħmel ftit lews forsi. Tibda tikkrea dawn ir-riċetti biex bekk ikunu avventurużi. U llum jiena li ħa nagħmel huwa għandi l-brokkoli ma' ftit patata. Illum il-ġurnata fis-suq issib it-tew maħdar u t-tursin u b'mod sempliċi la jsiru ħa nagħmluhom. Tittew u tursin flimkien magħhom, ftit ħal balsamiko u ftit żejt taż-żabbuġa nistgħu ngħidu għandi kontorn tajjeb. U li ħa nagħmel huwa jiena ħanpoġġi l-ilma fil-qiegħ tal-istime dan is-sigvaper, infatti importanti naħslu l-ħaxix sew diġa għamilta dina u nżid l-ilma. Ħammur fejn l-ilma tan-nimbus, għaliex jien mingħajr in-nimbus ma noqgħodx issa drajtuni. U fil-fatt ma ngħidx ma noqgħodx mingħajr in-nimbus biex jiena ninfluwenza, però kemm huwa importanti li jkolli ilma għal saħħa aħjar. L-aktar ħaġa li nburija bis-sistema nimbus għax ittini ilma. Iffiltrat bħalma kieku xrajtu lest fil-fliskun, allura hawnhekk għandi l-opportunità li għandi l-minerali meħtieġa għall-ġisem tal-bniedem mingħajr preservattivi. U dan kollu nistgħu nispjegawlek jekk inti tirrikorri fil-premises tagħna jew kellek ċemplinna fuq 2-1, 4-4, 3-7. Ilma biex tixrob biex inti ssajjar bih. Anka għall-equipment ikollok iċ-ċans bħal dan il-sigvaper ikollok iċ-ċans li inti iselfik aktar għax għandek ilma mingħajr ġebla. Li kollok ġebla ftit kemm ikollok bżonn. Hawnhekk mela jiena npoġġi il-riċipjent f'postu. Dan propri għandu tlieta riċipjent imma jiena ħanuża tnejn. Mela nfakkarkom ħan nagħmel il-brokkoli li ħsiltu sew. U meta inti kollok in-nimbus għamel riċipjent kbir bl-ilma, itfal ħaxix imqattajn bħall-brokkoli fjorellini, ħalli dawk il-5-7 minuti, ħalli bekk nevita li jkolli il-bexx mal-ħaxix inkun nista' jinħallsew u nlaħlaħ tajjeb. Hawnhekk qaxxart il-patata u qattajtha f'biċċiet u kull ma rrid nagħmel huwa nagħlaq il-għatu u nagħtih il-ħin. It-tajba hija li l-ħin tista' ttieħ b'mod sempliċi għaliex huwa elettroniku. U jiena issa ħammorru għal xi ħaġa oħra. Ħammorru għal xi ħaġa oħra, però nixtieq ngħidilkom li l-aktar ħaġa importanti huwa li meta inti sassajjar l-ikla tiegħek ikollok l-għodda ideali.
U l-ideal huwa li mhux biss nipprepara l-ingredjenti imma anke r-reċipjenti fiex ħanamilha, kif se nagħmilha u liema ingredjenza nagħmel. Għaliex imbagħad niġu f'tendenza li anke waqt li qed insajk ma nistgħix l-apparat jew inkella ma nistgħix l-ingredjenti ikolli ċ-ċans inżid aktar minn ħaġa jew oħra. Allura nibdel ir-riċetta kompletament. Mela l-għodda u l-ingredjenti importanti li nippjanawhom qabel. U nitlobkom tibqgħu hemm ftit sekondi ħanibdew mill-ewwel il-pancakes. Ibqgħu hemm. U issa ħanamlu l-pancakes, il-pancakes bil-qarabali, bil-buckwheat flour u bil-gluten free. Din tajjeb għal min il-glutina mhux tajba lih. Allura se nagħmlu hawn grazzi għan Nutrimix li qed tina ħafna benefiċċji li nsajru fi 8 minuti meta rridu nagħmlu soppa, salsa, smoothie f'50 sekonda, il-ġelat, hemm ħafna x'tagħmel. In-Nutrimix hija bejn food processor u cooking machine. Din issajjar allura jiena issa min issa nsajjar il-pancakes fil-Nutrimix imma se nħawwad u se nagħmel hawn. Grazzi għan Nutrimix li tagħmel 32,000 trefs per minute, it-tieni ċans nagħmel dawn l-affarijiet kollha. Però m'għandix bżonn nuża ir-refs kollha biex jiena nagħmel il-pancakes. Allura x'tofrili n-Nutrimix? Ħa nurajkom xi ħaġa, ħa laqlaq u nerġa'. Hawnhekk li torini li tgħid li n-Nutrimix il-programmi bil-lest. Mela m'għandix problema, tittamel smoothie, għafas tal-smoothie, tittamel salsa, ta' festa salsa, tittamel tqiq tar-ross, għafas li titħan, tittamel fejna fina s-soppa, ta' festa s-soppa, ġifri għandek tal-ġelat, tal-cocktails, tinħasel waħeda, torik. Però, mbagħad għandek, in-naħa l-oħra, għandek l-speed, ġifri jiena, għawek nista' ħaddimha 32,000 trefs per minute. U nista' nħaddimha 500 trefs per minute, dik it-tajba għaliex in-Nutrimix qisha tadatta dak kollu li rridu nagħmlu fiha. Mela jiena llum m'iniex ħanuża l-programmi imma ħanuża l-speeds għandi speed numru wieħed, ħan norikom numru wieħed kif ikun. 500 biss baxx. Daqshekk, qas biss tinstema. Però iktar ma nżid għandi speed numru 2 ħatibda żid għandi l-elf imbagħad. Jiena se nagħmel hawnhekk. Mela jiena hawnhekk number 1 nġib sikkina, għandi sikkina tajba inqatta il-qarabali f'biċċietek, ħsiltu tajjeb infakkarkom li l-ħaxix titaħsel sew, anzi jekk ixxarbu ftit ħalli ixxarb dawk il-5-7 minuti fl-ilma tajjeb bħal tan-nimbus ikun ħafna ħjar. U hawnhekk għandi l-qarabali. Dan irid inġibu ilma għax dan huwa parti mill-likwidu li se jkolli l-pancakes. Mela ħa nagħmlu l-pancakes tal-qarabali il-buckwheat u gluten free flour. Hawnhekk il-lestejt il-pancakes bil-lest sarhom kemm ġuż bih. Rajt lestejthomkom biex ħanamluhom flimkien. Lestejthomkom biex tarawhom. Issa jiena ħallejthom naqra bajdanin għax ħanimlihom. Allura s-servini ta' ikla u flok ma' Nikola ġin ħan ikol il-pancake u ħan sajruha fil-grilljosa għax vera jagħmel tajjeb. Infatti grazzi għal Nutrimix tal-qarabali ħajjiġi ilma. Mela se nagħmlu ħan nżidu ftit mill-ħalib, ma nżidux kollu f'daqqa, għax irid nikkonsidra kemm hemm likwidu. Għax ftakar il-qarabali wkoll għandu l-likwidu, mela jien irid nara li l-pancakes ma jiġunix likwidi żejda. Għandi żewġ bajdiet. Il-baking powder li huwa gluten free, it-tqiq li huwa tal-buckwheat u għandi t-tqiq minn l-glutina. U għandi biċċa butir. Daqshekk qisu marfa butir. Dik inħobb nagħmilha jiena. Ħanaħlaq in-Nutrimix ħanħaddimha fuq speed numru wieħed jew tnejn. Issa qiegħda wieħed. Ħantuha tnejn għax se titħan. Issa nżidha tlieta. Hekk għandna l-pancakes lesti. Ma l-aktar ħaġa interessanti u din nista' ngħid li bin-Nutrimix biss issir li t-taħlita tiġi likwida. Issa jien kif se nagħmel? Hawnhekk għamilt ftit butir.
għandi taġen, ħanajdilkom biħta, għax da vera joġobni jena, għandi taġen apposta l-pancakes. Għaraħu jkun ċat, u da tal-iskempen, ġifri jek inti ċempel fuq 2-1, 4-4-3-7, u tajdilom li rajtu fil-program flimkien ma' Nancy, inti kollok skont speċjali. Mela emmek għandek wieħed mit-taġniet is-nattuħ bil-Wonder Cooker u dan għal min għandu taġen ta' skempen normali. Infatti dan huwa daqs ukoll tajjeb għal pancakes. Ma li ħor apposta għal pancakes dan nista' nsajjer anke forsi nagħmel xi bajt jew froġa. Issa, imma anke ieħor ta' ma dak ngħidulu tal-pancakes aħna. Issa, hawnhekk għandi kuċċarun. Biex jien nkun nista' għandi n-narbax mhux għoli, għandi kuċċarun biex nkun nista' nagħmel il-meġer. Għaskont kemm ħa nagħmel likwidu ħadd iġi ħoxna il-pancake. Jiena nagħmel hekk. U fil-pront, anke tiflaħ naqra oħra ta' ma jinkutax. Fil-pront inti tferrixha mat-taġen. Issa l-aktar ħaġa importanti hija li tferrixha fil-pront, għax ħafna drabi jgħidu li qos nofna minnhom il-pancakes, tant huma faċli. Issa jien taf x'nagħmel. Għax jiena fl-ogbajda npoġġi tnejn u nagħmel tikka żgħira butir. Imbagħad fit-taġen nagħmel ftit butir, allura awtomatikament qed intieha biex issir tajba u taqgħod tajjeb. U jien nagħmel pancakes tal-ħaxix. Per eżempju, l-arabal, il-pastards. Anka tfal joġbuhom iktar, anka per eżempju ta' tzunnarija, nitħan tzunnarija bin-Nutrimix. Diment li għandi n-Nutrimix jiena nagħmilhom b'ħafna ħaxix. Għax x'inhu l-iktar ħaġa importanti? Għaliex bin-Nutrimix? Għax bin-Nutrimix il-ħaxix jiġi likwidu. Ġieli ngħid ħa nitħnu sew għax għandi tfal żgħar u ma jridhom orange. Mela x'nagħmel? Naqbad il- arabali u nitħnu. Nġibu ilma. U mbagħad inżidu l-ingredjenti li rrid nagħmel, pereżempju bħalma għamiltina llum bil-buckwheat u bil-gluten free. Imma tista' tagħmlu anke bil-whole meal flour biex trid inti tagħmlu. Issa hemmhekk mela għandi qed isiru għarhom, qed isiru qed jaqdu iridu l-ħin tagħhom. Għaliex irrid nagħti ċans speċjalment l-ewwel waħda, ġranin qed ngħid l-ewwel tnejn għandi żewġ taġnijiet irid inħaffef il-proċess. Mela jiena irrid l-ewwel waħda inti għad ċans ħalli t-taġen jilħaq it-temperatura eżatta biex il-pancake tiġi tajba. Dik hija t-teknika. Mela l-ewwel teknika hija li l-ħaxix tagħmlu ilma u żitt l-ingredjenti kollha li trid pereżempju karotti u l-ingredjenti għamilt jiena. Il-arabali u l-ingredjenti għamilt jiena, il-pastart u l-ingredjenti li għamilt jiena. Issa inti dejjem idħol Nancy homepage u kemm għandek ħaxix tista' tvarjah flok dak il-ħaxix tista' tagħmel ħaxix ieħor. Bl-istess ammont hawnhekk għamilt tliet arabalit, issa hekk dawn jiżnu 200 gramma, mela kull darba tagħmel 200 gramma ħaxix li joġob lilek. Jiena nara li jmur ħafna tajjeb il-arabali, allura użajt il-arabali llum provajthom jiġu sbieħ. U daw sanimlewom. Biex ħanimlewom? Ħanimlewom bil-ħaxix żammejta. Għandi il-bżar aħmar ħelu jiġi tajjeb wis. Kulħadd jiklu tfal u kbar għax it-toma hija tajba. Għandi t-tewma ħadar frisk, palissa u t-tewma ħadar, antida tgħidli dan huża Nancy x'vera jiġi tajjeb u naqbel magħha. Għandi l-basal, il-basal tantu tajjeb, mela għandi l-basal, għandi t-tom, għandi l-bżar aħmar ħelu. Mbagħad ħanibnuha biex għax jiena ħanagħmlu għall-kbar da tista' tevita għandi ftit chili flakes jekk ma tix tużhomx hekk għandek it-tfal. Però jiena ħanuża mbagħad ir-ricotta. Ir-ricotta li tant ħammun tajjeb mal-bżar aħmar ħelu mal-basal u mat-tom. Ir-ricotta. Ġobhom maħkuk hekk inti tħobbu, ġobhom maħkuk m'hemmx għalfej jkun speċjali, ma ġobhom tajjeb anke ġbejnit għalija l-ġbejnit huma speċjali. Speċjalment ta' Malta Għadex vera jagħmlu toma tajba. Mbagħad għandna bajda biex naqdu. Mela daw l-ingredjenti ħaltuhom flimkien u nimlew il-pancakes u dan ħajkun dal-waqt. Però ħanrikom kif qed isiru l-pancakes għal inti tkun taf
l-ewwel waħda ddum ftit tal-ittaqat, għax ma nkunx qed insajr fuq naroli, dawn l-affarijiet huma xi ħaġa li tieħu gost tagħmilhom u l-familja tieħu gost, ippermettuli ħanġib spatola ħankun nista' norikom kif nista' ndawwara. Hawnhekk għandi il-pancake qed issir għadha ma nistax indawwara. Allura ħanitlobkom tibqgħu ftit hemmhekk sa ma ssilli sewwa u nkunu magħkom minn hawn ftit ieħor ħandawru l-pancake u nagħmlu tlej oħra. Ebqgħu hemm. Hawnhekk għandna l-pancake. Indunajt li saret u kif ninduna li saret. Għaliex, għax min qed titċaqla minn mat-taġen. U hija ġitni kollha toqob fil-witch. Allura issa ħanaqliba, naraw kemm tiqqareb sabiħa. Issa jekk inti kun ħati kola u tida kif inti ħalli jasir s-sinnaqra biex tħol għal-kulur, ma jekk inħan imli għamem xalfej. U ħan naraw l-oħra kif saret inna. Mela l-oħra u kol saret tajba, kif ettara, u saru l-izbie. Da sekk xol. Issa jħan podġi jom għawda, u xħan imli għamem xalfej noqt nixwi jom ħafna mil-qiegħ. Issa peress li z-zejt għadu għem, mil-zejt għamil butir, ħan nerġan għamil t-nej oħra biex norikom kemmu għafaċli, tadaw. Issa l-importanti li meta tagħmilhom jien ma nagħmlhomx karta karta, mhux qasħoxnin, imma nitfa' b'ċerta mod. Sa jiena l-ewwel rajtkom bil-kuċċar u nħabba d-daqs, imma meta tidra mbagħad bin-Nutrimix qas għandek bżonn il-kuċċar. U tattib dan il-mod, daqshekk kollox. Jien ħobb nagħmilhom għax anke tfal iż-żgħar iħobbuhom. U wow, xi darba nagħmluh tal-karotti għax vera jiġu żbieħ, eh? Anke jekk ma tiġix tagħmilhom il-forn kif ħa nagħmilhom jiena. Tittimlihom biss jew qed jiklhom kif inhuma għandek il-bajt, il-bakwit, il-qarabar qed jiklu l-ħaxix. Iridu nderru t-tfal tagħna u l-familja jiklu l-ħaxix. Issa xi kultant ikun hawn xi ġuvnott u jgħidli jien ma nikolx ħaxix. U mbagħad jgħidli ara kiltu. Ngħidlu taf li kilt is-sunnarija, inti taf li kilt l-qarabali għax imdaħħal flikel. Ftit tkun daqs xi avventurus bħalma aħna llum għalhekk nieħu gost nisperimenta r-riċetti biex nkun nistgħu waslilkom l-idejat. Mhux għax intom m'għandkomx għax intom talmuni, imma li naqsam dawk l-idejat li jimprovajtu nnexxew li magħkom għalija jkun sodisfazzjon. U issa flimkien ħanimlewhom daw. Essa, mela hemmhekk ħanimlewhom ħa se nagħmel, hawnhekk preparajt dish. U jiena permettu li ngħidilkom li meta tnuża d-dish ta' skempel, speċjalment iż-żgħir, joġobni ħafna għaliex non-stick m'għandix għalfejn nagħmel xejn butir u żejt xejn fil-qiegħ u jidħol eżatt fil-grillozo iż-żgħir. Jekk inti saqsija d-dish iż-żgħir iċempel fuq tnejn wieħed, erba' tlieta wieħed sewa bħalissa għandek rigal ma' kull taġen li inti ħa takkwesta minn daw iż-żgħar tal-skempel. It-taġen iż-żgħir biss, eh? Fuq l-oħrajn m'għandekx rigali, ma fuq it-taġen iż-żgħir nixtieq ikollok rigal għax nixtieq li jkollok anke rigal minn għandi u l-World Marketing biex tagħmel dal id-dix fil-grillozo bleżatt. Araw kif jidħol. Fil-fatt jidħol bleżatt, joqgħod bleżatt hawnhekk araw id-daqs huwa bleżatt u latu anke jingħal. Allura tista' tagħmel lasagna, cannelloni, li trid inti. Se nagħmlu llum. Mela jien ħa nuża l-pancakes il-kesħin. U jiena ħa nimlihom daw biex ġiġatilkom. Għandi l-bżar aħmar il-ħelu u t-tewm u l-basal. Issa magħhom daw ħanġib daqsxejn ta' recipient. Għandi recipient ftit kbir. U se nħallat l-ingredjenti. Issa jiena nħobb inkun kreattiva. U hawnhekk għandi kif għattilkom il-bżar aħmar ħelu u l-basar u t-tewm aħdar aħver jagħmel toma tajba jkun aħdar frisk. U nħallathom sew. Ħanitfi daqsxejn daw għax saruli. U issa ħammorru għall-ingredjenti l-oħra għandna r-ricotta. Nfarraka sew, l-ingredjenti importanti jkunu kesħin. U minn qed nagħmlhom fil-magna biex jibqgħu l-isħaħ irid narhom, irid induq id-differenza bejn wieħed għal ieħor. Permettuli ħan nieqaf hemm għax għandi l-pancake l-esta. Għax l-ewwel waħda ddum kif imbagħad it-taġen jieħu temperature jkunu saru sew. Tajjeb hekk? Tfejnih in-nar issa neħuhom fuq in-nar dalwaqt, ħankomplu għaddejjin. Mela x'konna qed nagħmlu hawnhekk? Għandi l-bżar aħmar ħellu bit-tewm u l-basal.
sajjarnihom u f'dan il-każ issa żidna r-rikotta kollox kiesaħ sewwa. Issa jien għadtilkom iħobb inkun kreattiva. U x'għamilt? Għallejt ftit piżelli maqsuma. Ġerment il-mamma kien qed tagħmilha ma' soppa, imma jiena qed nagħmilha anke ma' ditt taħlita kemm tagħmilthom ma' tajba. Taqgħod u għandi piżelli maqsuma li għallejta qatt għandi kalfej ix-xarraba. Jekk tagħmilha fis-sistema waterless, hekk għandek 100 gramma għamel 250 ml ilma, ftit doppju u naqr iktar u vera issillek tajje. U nħallata. Mela hekk diġà għandek ikla. Mela għandi l-bżar aħmar ħelu, it-tew maħdar, basla jew tnejn, jħobb nagħmel żewġ baslit imdaqsin, il-basal tajj kemm hu tajjeb. Għaluli għaxxar sa, skont ma jgħiduli għed najt lilkom. Tajjeb li taqra anka fuq l-ingredienti, hemmhekk mela għandna xi ħaġa oħra issa. Għal min iħobb il-ġobon, jien ħa nagħmel 100 gramma ġobon maħkuk jew ġbejna. Jiena hawnhekk għandi żewġ bejn iż-żgħar tħantom, grazzi għal l-Iceland ta' Birkirkara il-mosta u l-awra li ta' nil-ġbejniet nixfi minn għawdex, grazzi u vera tajbin, eh? Vera tajbin. Grazzi Iceland għax sirt nagħmel ix-xirja minn hemm u grazzi ta' l-għajnuna li qed tittuni għal dal program. Hawnhekk għandi l-peperonċini ftit żgħira l min jixtieq jagħmilhom tista' tevithom. U mbagħad ħanżid bajda waħda. Daqshekk, ħawad kollox fi platt. Jinġi li kun ħajkolli n-nies ngħid se nagħmilhom differenti. U jiena dan nista' nuża bħala ikla prinċipali jew inkella bħala starter. Imma ħafna drabi pereżempju s-siflaxija, ntqajt ma xi żewġ tieħbib tiegħek jew mal-familja kollha jew ħutek. Hemmhekk inti tajt ħa nagħmel xi ħaġa ħafifa u din hija xi ħaġa ħafifa tajba l kulħadd ma tħaxxinx u ħajkollok iċ-ċans li inti qed tieħu gostikol xi ħaġa li jiena jgħidu kif inhi. Ma tqumx ħafna flus. Sa x'nagħmel naqbad dik kun kiesha, nimliha u niggeżwira kif nixtieq jiena parsil, romblu, jiena nagħmilhom roll. Ewwa domek. U ġeneralment ngħidilkom il-verità, ħa nagħmilha u kif nagħmel id-dar. Nimlihom naqra, ħanressaq naqraw. Ħa nagħmlilkom id-dix, ħatarawni xogħol id-dix. Nagħmilhaw. U mbagħad li nagħmel. Nibni din u din. Mbagħad nagħlaqhom rowdy poli. Billi jidher naqra l-mili ma jkun ġara xejn. Imma meta ssajjerhom fil-grill jogħġod vera t-toma tiġi tajba. Differenti kompletament. Kull ma nagħmel issa nferex tiġġobhom maħkuk fil-wiċċ jew ġbejna kif ħa nagħmel jiena. Għaliex nista' ngħidilkom vera l-Iceland għandu ġbejn it-tajbin. Anka jien kont naħseb li l-Iceland tibi ħafet tal-fliża li għandu supermarket u nsib kollox u anka bid-discount. Dal-aħħar xrajt rajvi ta' cracker bread kull ma kienu 1 euro biss. Dawk huma l-isti. U nibqgħu għaddejjin, ibqgħu ħallestihom, insajrhom fil-grill jogħġu u nkun nistgħu u mbagħad inħallihom għal madwar 20 minuta u nistgħu inservu. Hawnhekk mela għandna l-pancakes mimlija lesti biex nixwhom ftit. Għandhom dik innaqra it-toma tal-forn ngħidlu jien, għalhekk huwa komdu l-grill jogħġu. Għax il-grill jogħġu anke f'daw l-affarijiet se jgħinek kull ma ħantuhom 10 minuti kwarta kollox kemm qishom jieħdu t-toma. Ħantih temperatura ta' 160 mhux iktar, m'għandekx xogħol fejn tagħmel temperatura għolja. Huwa 20 minuta. Jiġifieri 150-160 ikun tajjeb ta'. U għawek, ħalli jisir bil-mot. Issa, nistgħu nkomplu għaddejn insajru u nsajru ikel prattiku, jena jidulu għek, ikel sempliċi. Li għawek għan għamlu ftit għaġin. Jena, nħu gost, dak kif għattilkom, l-esperienza jena deħlilek. Insajjar ikel li il-ħbib tiegħi, il-familja tiegħi, nara kif nista' nikkombinahom nagħmlu iktar avventurus. Illum ħan nagħmlu plattaġin. Bi ftit ingredienti għandi t-tom u t-tursin, għandi żebbuċ iswed u żebbuċ aħdar
tista' jkun bladma u tneħilu l-għadma minn kera tixxi l-għaddama, dejjem indefers titħaxix u għandi żewġ sunnarijiet jew tlieta daw daqsxejn kbar. U fil-fatt kull moħħa nagħmel huwa miegħu naqra peperonċini jew inkella paprika ħelwa skont min sa jeklu. Ovvja fl-aħħar nibni b'daqsxejn żejt ta' żebbuġa u m'għandix problema. Mela jekk inti, forsi m'għandikx ikel fil-friġġ ma tistorja ftit żebbuġ, għandek ftit ħaxix fil-friġġ u tittamel ftit aġi f'sempliċi ħafna. Jiena hawnhekk għandi waħda mill-borom li nsiba prattikament, skużawni għax għandna l-fwara ġi ġa lejt il-misħun. Tista' ma tagħlihx meta tuża l-wonder cooker, ma peress li jien għandi illimitata hawnhekk nallih ħalli jkolli ċans li jiena nkun nista' nippreżentuħulkom lest. Hawnhekk x'għandi jiena? Hawnhekk apparti l-wonder cooker għandi l-borma prattika din, ngħidulha 6 liter, bit passatur fija. Żgħira prattika, tesa' kilo għaġin. Jiġifieri anke għandek il-mistednin faċli anke kilo nofs, jiena sa kilo kilo nofs nagħmlu. Però illum se nagħmel nofs kilo. Jgħidu l-imma l-ħaġina ħaxxen. Jiddependi kemm se tiekol. Ħafna drabi kont jiena u r-raġel u t-tifel forsi nofs kilo niklu imma llum m'għadniex. Għaliex għax ma nagħmilx iktar minn 70 gramm ħaġin għal kull persuna. Tgħidlu jidok żek biss, ħanejtilkom, meta tidra. Għal-bidu ma tiġbax, ma meta tidra dan l-porzjon tiegħi u dan irrid nikol. Jiena hawnhekk għandi dal-ħaġin li grazzi għal Iceland Davella kull huwa 50 ċentesmu. Faċli vera, ikla sempliċi u rħisa daqshekk ma nistax nagħmel 50 ċentesmu mingħand l-Iceland meta nonfoq xejn. Jiena hawnhekk għandi l-opportunità nirringrazzja immens lill-Iceland talli jisponsorjaw dal-programm. Nirringrazzja l-qalb l-Antida il-Big Fresh li t-tina varjazzjoni ta' ħaxix u frott u dejjem frisk u ta' Malta l-ewwel. U mill-qalb nirringrazzja l-familja kollha ta' Snow White Meat and Poultry tal-laħmiet kollha li tini. Ħana rridilkom, dan huwa. Tejt imma veru, dan huwa il-filett tal-majjar kemm hu sabiħ. Ftaħtu għax idkom tarawh kemm hu sabiħ, sa jiena l-filett inqattaw f'biċċiet u sa nixwuh. Jiġifieri għandi biċċa laħam tajba u nista' naċċertakom laħam tajba u friska. U t-tiġiġ ta' Snow White kulħadd jgħidha, Snow White Meat and Poultry tal-imġar, it-tiġiġ huma l-orħos fil-prezz u barra minn hekk huma roża, mhux bajdanin. Mela roża jkunu ġenwini. Dejjem Snow White Meat and Poultry tal-imġar. Ħsa nagħmlu bil-laħam. Hawnhekk għandi l-gradilja tal-water li ħanixwuh. Forsi jekk inti forsi wasalt tard mix-xogħol meta saqbad is-sajr u ħadd tagħmel biċċa laħam. Inti kull ma trid dejjem tistorja ftit basal pereżempju, tewm, ftit imbit, jekk inti trid jiena llum m'għandix imbit ħa nagħmel ilma apposta. U barra minn hekk ftit mustarda. U jien ħanġi ftit ilma għax jiena m'għandix dejjem ilma tan-nimbusa. Naqra ilma. Ħanitfa' fin-Nutrimix għax issa għandi Nutrimix komda komda. Ħanitfaħha fin-Nutrimix. Nitfa' issa t-tom ħanitħnu sew u nitfgħu mal-ilma. Sewwa hekk. Issa jekk irridu ma jidhirx it-tom faċli nagħmel hekk. Naqbad din u nagħmel. Ħant fi 30 sekonda t-tom u ġini ilma. Ħafna drabi għeddu it-tfal ma jġus jisibu biċċitta t-tom u għek. Din għandek xi ħaġa iktar faċli. Fin-Nutrimix tista' tagħmel dawn l-affarijiet. Hawnhekk ħa nagħtih it-toma tal-mustarda mal-majjal ta' x'kemm jagħmel tajjeb. Sa jgħek. Issa. Il-basal jien irridu jibqa' biċċiet, irridu l-biċċiet, nista' fin-Nutrimix iva. Jiena nagħmel hekk, nitfa' l-basal qaxxar tu għandi żewġ baslit jew tlieta. Issa nagħmilhom hekk, tajjeb. Dejjem nalqulatu ta' Nutrimix bħal kull mag noħra u nitfa' speed numru 2. Hawnhekk qed jorini kemm qed inħallih sekondi. Jien tajtu 10 sekondi.
u l-basal baqa' f'biċċiet. Nixtieq norikom ġodda l-biċċeraraħ li huwa baqa' biċċiet. Għax ħafna darbi nibdew ngħidu ma' veru. Iva, fin-nutrimix ukoll tista' tħalli l-biċċiet. Sa m'hekk għandi dak is-sos li nixwu l-laħam nitfgħuh mal-laħam u għandi l-laħam mixwi bis-sos. Kemm dom tagħmlu? Mhux iktar minn 30-50 sekonda. Hawnhekk għandi biċċa laħam. L-ewwel ħaġa li rrid nagħmel huwa nsaħħan ir-riċipjent irid ikun sħun. Bej wieħed u ieħor 7 minuti. Issa jeħan tieħed ċans jisħon u sa ma jisħon jiena nħawad ftit l-aġin. Għan naraw fiex sar. L-aġin ukoll isir malajr, speċjalment hekk għandek il-Wonder Cooker. U daw kollha li forsi jridu jkunu aktar informati jekk iċċempel fuq tnejn wieħed. 4-4-4-3-7 kun taqbad mal-World Marketing u jistgħu jkunu informazzjoni fuq il-Wonder Cooker, fuq is-sistema Waterless, fuq il-Grilljoza, fuq il-Ronic, fuq il-Sigvaper, fuq il-Nimbus, fuq il-Nutrimix, fuq xi trid inti. Jiena noħlu l-opportunità darba oħra ngħidilkom ċemplu lill-World Marketing fuq tnejn wieħed. 4-4-4-3-7 nistidinkom iċċemplu il-Snow White Meat and Pork ngħidilhom x'rajt li qed insajjar fuq il- program flimkien ma' Nancy u inti kun tista' wkoll ikollok l-aqwa servizz fuq 2-1-5-7-5-3-4-6. 2-1-5-7-5-3-4-6 kun taqbad ma' Snow White Meat and Pork. Nirringrazzjam il-qalb il-Snow White Meat and Pork għal kull tip tal-laħam li tina. Grazzi mill-qalb. Il-konis fix xab li l-umma nixħut imma nirringrazzjaw wkoll dejjem ħut frisk 2-1-5-7-2-1-3-4 dejjem saqsi x'ħut għandha frisk. Il-Big Fresh il-lantida u l-Marjella u daw kollha jkunu fil-ħanut. Grazzi ħafna Antida 9-9-8-9-2-2. Kont taqbad m'Antida dirett għax Antida parti tgħidilha x'għandha ħaxix frisk tagħtik pariri kif issajru. U ovvja l-Iceland Meat and Pork, skużawni, l-Iceland Supermarket, jina nistantikom dan il-numru 770-869-44. Iceland Supermarket dejjem ngħidulu għax mhuwiex tal-friża biss, li qiegħdin bil-kirkara, mosta u l-qara. Mela hawnhekk issa ħanibdew bil-laħam, jien laħan nagħmel ħanġi ftit żgħira ilma tikka żgħira. Nitfa' qatt ilma ħanraw. Mela hawnhekk dalwaqt jiġi fit-temperatura diġà qed jiġi blalen kif tafu diġà nalaqlatu u nqatta' l-laħam f'biċċiet. Ħaqattaħa f'biċċtejn u tlieta. Għandi di sikkina vera l-qalbi għaliex hija sikkina. Miksija bit-tatenju vera sbieħ suwet. Kull huma 40 euro set minar il-blokka u vera sbieħ. Kiċċempel World Market kien fuq 2-1. 4-4-3-7 saqsihom dwarhom, dawn huma ta' tatenju, vera sbieħ. Ħanġib daqsxejn bord, ħankun nistgħu nqattaw il-laħam. L-aktar ħaġa importanti fil-kċina huma l-għodda u l-ingredjenti kif għad diġà. U meta jkollok l-għodda adattata u l-ingredjenti friski, l-ikla ħatoħroġlok it-tjeb. Għaliex meta jkollok l-għodda adattata, inti mistadbat issajjar. Għassa jkollok il-kumdita awtomatikament. Allura inti mistetajja u ħatamil aktar bil-qalb ir-riċetta tiegħek. U ovvja l-ingredjenti jagħmlu differenza. U għabek kek ħajamlu differenza jiena, għandi l-laħam li kull marritu għan nitfall laħam għaw. Kif titfall laħam fil-gradilja, għalliħ jieħel ftit mal-qih, mux problema. Issa, xie kun għet jgħamil, tiġbet il-xaħam tijaw stess biex ikollu biex issir, u inti minajr xaħmiet għet issajjar il-laħam. Mal-laħam dejjem nirrikomanda, jekk tajjeb għalik, jew ma tistejjax imma tajjeb għal kulħadd, naqra melħ oħxon fuq il-laħam joħroġ il-palazz tal-laħam. Dak huwa l-ewwel wieħed. Mela hemmhekk lest, kull ma rridu issa kif indawru l-laħam, nitfgħu din it-salza li għandna bil-mustarda basal u tewm u ftit ilma. Jekk ma tiġi ilma tittha tieħ iżjed toma tisramlu bitabiet imma jemm tagħmilx differenza u hawnhekk għandna l-aġin. L-aġin li nistgħu ngħidu li naħseb sar. Għaliex għax m'għandx insajru ħabst. Dan l-aġin vera jsir tajjeb u malaj. Kull marrit huwa nsaffi, nġibu riċipjent u nagħmlulu t-salza.
Dak waħed l-estem. Ara kemm ikomda dil-borma. Bil-fors ngħidilkom bil-kumdità li inti ssib għandt il-World Marketing għax dil-borma. Anke jekk inti għajjin ġejt mix-xogħol, jew qed tuħossi familja kbira jew għandek ħafna x'tagħmel, kemm inti poġġejt l-ilma, poġġejt il-passatur fil-borma, għattejt bil-għatu jiena nagħti bil-Wonder Cooker jekk inti m'għandekx tista' tagħti bl-għattu tal-borma stess u nitfa l-aġi. Sama jiena kont qed nagħmel xi ħaġa. L-aġi l-laħaq salli u salli tajjeb, issa jekk inti m'intix ħasservih mal-ewwel, kull ma tittamel jiena nħogost ngħidha din ukoll għax inħobb nagħmilha jiena, issa m'afx hekk taqbilx kulħadd miegħi, però nagħmel qatra żejt taż-żebuġa. Naqra żejt taż-żebuġa mhux se tagħmel naħsara saħħitna għax din hija żejt extra vergine u tajjeb ħafna. U jiena issa ħallestilu it-salza tiegħu. Sewwa, hekk joġobkom, ibqgħu hemm ftit sekondi, ħannadda fil-mejda x'in kun qed ikolli kollox nadif, dik hija l-iktar ħaġa importanti fix-xina li ndafa. Ibqgħu hemm ippermettuli nnatfu u nkunu magħkom nagħu ftit sekondi oħra u naraw x'salza ħanamlu għal madda l-aġin. Ibqgħu hemm. Hawnhekk għandi l-laħam li xwejtu minnaħa waħda. Tfajtlu dik it-salza li għamilna fin-Nutrimix tal-mustarda ilma basal u tewm li vera tiġi toma tajba. Mbagħad ħanigarnixxja ftit bil-tewm u tursinek, naqra żgħira, u nħallija tagħlaq ftitek għal meta jiġi ħin-liker. Dak nistgħu nitfuh naqra nħallu s-setilja x'sar u issa ħanagħmlu xi ħaġa oħra. Għandna il-pancakes mimlija lesti. Araw kemm ġew golden u sbieħ. Ma jkunx jridu ħafna tisjir, iktar minn 20 minuta ikun żejjed. Jarruq ħafna. Mela, resqof ftit il-grill jogħġob, għalhekk il-grill jogħġob tajjeb. Għaliex il-grill jogħġob jsejjaħ ħafna malajr. Issa nħorġu waħda minnhom, ħan naraw minn hawn ftit ieħor kif toħroġ ilna waħda. Ħan naraw il-ħaxix kif sarilna fis-sick vapor. Din l-insalata fil-fatt meta tkun fuq dieta ma jfissirx m'għandekx tikol ftit patata, tittikol ftit minn kollox. U l-patata bil-ħaxix lillu meta nużaw broccoli hija xi ħaġa li timlik u tajba. Sa hekk nikol kwantità ta' ħaxix awtomatikament qed inħossni mimlija anke kandi patata. U daw l-affarijiet, allura mhux qed toqgħod tbagħti li forsi għandek ċerta ġuħ għax qed tagħmel dieta. Id-dieta ma jfissirx inti tittoqgħod bil-ġuħ, id-dieta jfisser li inti tittara f'se tiekol. Mela hemmhekk warbuhom ħanġibu ftit żejt taż-żebbuġa. Jiena melħ ma tantx nuża, ġifieri dak għall-gosti tiegħek, però żejt taż-żebbuġa meta jkun nej joġobni ħafna. Ftit żejt taż-żebbuġa tew mu tursin u għandi ikla tajba. Jekk inti forsi trid iżidilha ftit żebbuġ u ftit ġbejniet inti taf. Issa ħannagħmlu t-salza ta' l-aġin. Tajli fejn sparixxa l-aġin? Le ma sparixxix. Hemmhekk għandna siva per jiena tfajtu ftit ġol-borma ħajkolli ċans ikolli aktar spazju biex nitfa l-ingredienti. Għaliex għax jien ħansajjar it-salza fin-Nutrimix. Proprju mhux ħansajjarha għax kull ma ħatħodli minuta u 56 sekonda. Hawnhekk jiena ħanagħmel ara nġib sikkina żgħira jew kbira sa ġiet. Mela. Hawnhekk għandi t-tew maħdar aħ vera tajjeb. Nirrikomandalkom tużawh. Żewġ tew mitħodor, ftit tursin frisku tajjeb maħsul. U mbagħad għandna t-tsunnarija. Dik xi ħaġa ngħidilha tal-għażżenin jiena. Ma kollox tajjeb u kollox nej u ħajġi tajjeb ħafna ma' dal-aġin. Issa il-borma titkun mhix hawnla sewwa. Issa kull ma faddal li ż-żebbuġ. Ma l-ewwel ħanitħandaw, ħanġi ftit żgħira ilma. Dejjem tan-nimbus u nfakkarkom li tkun hija fuq in-nimbus telefonat tal-bot 2144437. Nitfgħu ftit ilma u nagħlqu l-għatu. Minuta
u 56 sekonda għandek imarfa bil-forma ta' salsa u l-ista. Għawek għandit taħlita l-esta, kull ma fadalli jissa nżid iż-żebbuċ aħdar u iż-żebbuċ iswed mingħajr radma. Issa dan ma rridx nitħnu qed inħallih f'biċċiet, allura immur speed numru wieħed. Għandi s-sekondi telaj kull ma ħalli ħames sekondi. Biżejt. Ma jdix iqattgħu ħafna. Hawnhekk għandi l-likwidu tajjeb hekk. Ah, vera tiġi tajba din it-salsa bit-tursin, bit-tomatal. Għandi t-tursin, għandi it-tsunnarija. Issa kull ma jaqosna, naraw kif ħanservu. Hawnhekk għandi platt, għandi wkoll l-aġin tajjeb. Issa jekk jogħġbok iż-żift il-ġobon, jien illum ma żejtx biex nuqgħod kull darba nżid ġobon ma' dak għall-gost tiegħek. Għandi ż-żebbuċ qed jagħmel toma tajba, allura inħalli f'idejk għall-għażla tal-ġobon. U hawnhekk għandna il-platt ta' ġin sabiħ sabiħ. S'issa fuq ħaxix fajna. Għandna l-laħam li l-lest u qed ifuh. Mamma mia kemm qed ifuh. Warbu ftit dil-larinġa. Il-mustarda l-favorita tiegħi. Naħseb anke qed issir tagħkom biex qed nuża spiss. U issa mela s'issa diġà għamilna l-pancakes, għandna l-aġin, l-insalata tal-brokkoli u l-ħaxix, il-laħam u jonqosna xi ħaġa żgħira oħra. U jiena minn hawnhekk nieħu l-opportunità nagħlaq b'din ir-riċetta żgħira li hija l-ġjus bit-tuffieħ. Għandna t-tuffieħ aħdar u brokkoli u għandna riċetta. Li riċetta hija kale, l-arinċ u tuffieħ aħdar. M'hemmx għalfejn tagħmel kwantità ta' kale, żewġ weraq ikun biżejjed, fih ħafna kalsjum u tista' tagħtih lill-familja kollha. Tox tagħmel kwantità għax hekk jiġihom mor ma jogħġobhomx. Dabbuħra kif jaraw il-kale jgħidulek li marriċ. Però hekk tagħmel doża inqas ħadd intogħob mill-familja kollha. U tkun qed toffri l-aħjar li tista' għax il-frisk vitamini friski huma rrikomandati. Jiena dejjem ngħidilkom grazzi tal-li inti tkun magħna kull ġimgħa u llum kellna ċans inwasslu għal darb'oħra dawn l-edejat, edejat li forsi inti tista' tagħmilhom din il-ġimgħa u li inti tuża l-grilljoza, sistema waterless, in-nimbus, in-nutrimix, steamer u kif ukoll il-juicer ikun investiment. Allura nistidinkom li tagħmlu użu tajjeb mis-sistemi tal-World Marketing u ċemplunna fuq 2-1-4-4-3-7. U jien kull mandi huwa nofrilkom dan il-ftit juice li għamilt f'dan il-ħin qasir. Però edeja brillanti. Din ix-xarba għalikom bil-kejl, l-arinċ, tuffieħ aħdar, flimkien mal-ikla li wassaltilkom illum. Nirringrazzja għal darb'oħra Snow White Meat and Poultry tal-Imġar, il-Konis fix-xop ta' San Pawl il-Baħar, il-Big Fresh tal-Mosta u l-Iceland, Birkir Kara, il-Mosta u l-Awra. U ovvja lill-World Marketing dejjem għad-dispozizjoni tagħkom ta' Venra. Tinsiex, Nancy homepage issib ir-riċetti kollha u ċemplunna fuq 2-1-4-4-3-7 nintgħu ċaw ċaw għal ġimgħa d-dieħla.